Grupp ta' żgħażagħ Maltin u Għawċin ħallew Malta biex flimkien ma' eluf ta' żgħażagħ oħrajn minn madwar id-dinja jingħaqdu mal-Papa Franġisku fil-Jum Dinji taż-Żgħażagħ fl-Lisbona, il-Portugal. Il-grupp Malti qed jitmexxa mill-Isqof ta' Għawdex, Anton Tewma. Il-Jum Dinji taż-Żgħażagħ sar l-ewwel darba mill-Papa San Ġwanni Pawlu T-tieni fl-1983 u din is-16 l-edizzjoni se ssir bejn l-ewwel u 6 ta' Awwissu 2023. Il-Papa xtaq li t-tema għal din is-sena tkun Marija qamet u marret ħaffef biex iħeġġeġ li żgħażagħ jimxu fuq l-eżempju ta' Marija u ma jibżgħux ixandru il-bxara tajba. F'din il-laqgħa internazzjonali għaż-żgħażagħ flimkien mal-Papa tkun iċċelebrataż-żożija u l-fidi tagħhom falla waqt li jaqsmu l-aspirazzjoni tal-ġejjieni permezz ta' attivitajiet spiritwali u soċjali li jinkludu ċerimonja tal-ftuħ, il-Via Crucis tradizzjonali, il-velja ta' bil-lejl u l-quddisa tal-Eluq. Tlabna lil waħda mill-570 żagħżugħ u żagħżugħa tgħidilna xi tfisser għaliha din il-mawra fl-Lisbona. L-ewwel nett din hija opportunità unika li tixhed knisja żagħżugħa. U ħafna drabi żgħażagħ ma jitpinġux f'lenti pożittiva immensament, anzi pjuttost negattiva, u din l-esperjenza tixhed li żgħażagħ jistgħu jagħmlu impatt pożittiv. L-Isqof Tewma qalilna li żgħażagħ Maltin li se jgħixu din l-esperjenza sa sservihom bħala sinjal ta' tama għall-Knisja f'Malta. Xtaqnih jgħidilna x'jaħseb dwar Papa Franġisku u s-sem tiegħu meta wieħed iqis il-qagħda ta' saħħtu. U hekk se jiġru nimmaġina Papa Franġisku meta jkun qalb iż-żgħażagħ l-ispirtu ġovanili, l-ispirtu żagħżugħ diġà qiegħed fih. Kulħadd jaf kemm u x'hekk huwa persuna li jaqta' mill-passat u dejjem jipprova il-ġdejt, dejjem jixtieq jirrinnova, dejjem jixtieq iġedded. Hija u aspett ġovanili ħafna taż-żgħażagħ li wieħed irid jesperimenta u jagħmel il-ġdid. U jiena nemmen li diġà il-Papa u għamim li bda l-ispirtu se jkompli jimtela iktar meta ikun qalb dawk iż-żgħażagħ kollha mid-dinja. Tkellimna ma' Sister Mikaela Paris li se tkun it-tielet darba tagħha li tieħu sehem fil-Jum Dinji taż-Żgħażagħ. Ħassejta bil-qawwi għaliex mill-esperjenza li kelli tal-World Youth Days ta' qabel kienu vera fenomenali, esperjenzi li ma tinsihomx, esperjenzi ta' vibe u buzz kbir u hekk inħoss li għandi nkun hemmhekk biex ninaqat ma' daw iż-żgħażagħ għalkemm m'iniex żagħżugħa, imma meta tkun magħhom issir żagħżugħa, tittieħed.